Merħba ħbiba għal-programm ieħor fl-Atta Romer, wasalna fl-11 jum fl-att tagħna, għad ta' 49 ġurnata li mbagħad fil-50 jum iwassalna għal-festa ta' Pentekoste. Festa li għandna Alla għalilna biex naqbgħu nosservaw minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ma ninsawx li f'Pentekoste ġraw żewġ avvenimenti differenti. Fl-ewwel Pentekoste fit-Testament ħansejħulu hekk l-Antik fil-Ktieb tal-Esodu naraw kif Alla minn fuq il-muntanja Sinaj ta' il-liġi tiegħu ta' it-Tora tiegħu lill-poplu tiegħu Iżrael biex jallima lid-dinja. U mbagħad fl-atti ta' l-Apostli fit-Testament imġedded naraw kif fil-festa ta' Pentekoste nisel l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli fuq id-disċipoli li kienu miġbura qegħdin josservaw dan il-jum. Niżel fuqhom l-istess Spiritu Santu li Jaxua għalilna illi meta jiġiju se jmexxina fil-verità. U x'inhi l-verità? Il-verità hija l-kelma t'Alla, it-Tora. Għaldaqstant li qed jgħidilna Jaxua qed jgħidilna meta jiġi l-Ispiritu t'Alla fikom se jmexxikom fit-Tora tiegħi. U għalhekk huwa importanti illi nosservaw daw l-istruzzjonijiet, nerġa' nfakkar u nerġa' ngħid illi inżommu l-festi tal-mulej mhumiex suġġeriment, imma huwa kmandament. Alla qed jordnanna, Alla qed jgħidilna biex minn ġenerazzjoni għall-oħra ma nifqu qatt niċċelebraw din il-festa ta' Pentekoste u s-sitt festi l-oħra. L-iskrittura li għażilt illum biex nitkellem fuqha ġejja mill-littra li l-Apostlu Pawlu kiteb il-Korintin, l-ewwel littra lill-Korintin, fejn f'kapitlu 15 Pawlu qed jgħidilhom hekk ara. Iblaħ. Dak li inti tiżra ma jkollux ħajja jekk qabel ma jmutx. U meta tiżra ma tiżrax dak il-ġisem li għad ikun. Daqsxejn ta' żerrija tista' tkun tal-qamħ jew xi żerrija oħra. Ħafna huma dawk illi qabel ħabtu mal-verità, qabel iltaqgħu ma' Jaxua il-Messija f'ħajjithom, kienu jgħixu ħajja tad-dinja. Jiena ma nitkażax ira li xina u jieħed minnhom qabel iltqajt ma' Jaxua, qabel bdejt din il-mixja fil-verità, kont bniedem tad-dinja, kont ngħix ħajja tad-dinja, grazzi mulej li ġabarna mill-ħama li konna fih u llum qed nimxu fit-traqat mhux veru. Il-problema hija illi hemm min Alla folja jiltaqa' ma' Jaxua, alla folja għassandu l-Ispiritu t'Alla suppost qed jiġu fih, imma xorta jibqa' marbut ma' ċertu pjaċiri. Iħalli ħafna affarijiet mid-dinja, imma kultant hemm ċerti affarijiet li ma nkunux irridu nitilquhom ħalli ngħidu hekk. U dinja hija problema il għaliex aħna bħala kredenti ma nistawx neqpaw marbutin mal-passat. Dan huwa dak li qed jgħid Pawlu meta lill-Korintin qed jgħidilhom iblaħ. Dak li inti tiżra ma jkollux ħajja jekk qabel ma jmutx. F'kelma waħda Pawlu qed jgħidil nisma'. Ma jistax inti jkollok ħajja fil-Messija jekk inti m'intix l-ewwel se toqtol dak li huwa int. Il-jien ta' ġofik, dak li trid inti li tagħmel, dak li taħseb li inti huwa tajjeb. Qabel inti toqtol dawk l-affarijiet ma jistax jitrabba fik il-frott li tirċievi meta tgħix ħajja vera fil-Messija. Ma tistax tikber spiritwalment, aħna bħal dal-aħħar programmi qed nitkellmu f'dina il-mixja ta' 49 jum qed nibbażaw fuq li nikbru fil-mulej. Li nersqu qrib tiegħu permezz li nsiru nafuha aktar, nikbru fil-kelma tiegħu. Għaliex meta aħna nistudjaw il-kelma tiegħu, nafu l-kelma tiegħu it-Tora hija l-qalb ta' Alla. Inti tkun taf min hu Alla trid tistudja t-Tora. Jekk trid toġob il-Alla kif tgħix trid tgħix skont l-istruzzjonijiet li qiegħed itina fit-Tora. U jekk ma nagħmlux hekk, ħanaqpa' marbutin mad-dinja u ma nistgħux nikbru. Imma dan hu l-iskop, dan hu t-tagħlim li qed nagħmlu sa Pentekoste. Ejja ħalli nikbru fil-mulej, ejja ħalli verament insiru nafu min hu Alla. Dan hu dak li qed jgħid Pawlu. Pawlu qed jgħid isma' ma tistax tikber jekk inti m'intix lest li tmut.
tinqata' minn mad-dinja. Fil-fatt anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna li kuljum irridu nġeddu moħħna imma għaliex kuljum. Għaliex kuljum irridu ninqataw minn ħażin li għamilna l-bieraħ. Irridu nħallu l-bieraħ warajna u nibdew minn ġdid. Issa aħna nafu li aħna maħniex perfetti, anzi Ġwanni jgħid min jgħid li m'għandu ġnub huwa giddieb u għaldaqstant kuljum irridu nersqu nġeddu moħħna nersqu lejn Alla li torbaħ maħfra u nibdew mixin il-ġurnata mill-ġdid miegħu. Ma nistgħux neqpaw marbutin mal-passat, il-passat qisu ħurrieq. U nafu anki xtajt il-parabola li Jaxua stess irrakkonta meta tkellem fuq il-bidwi li kien qed jiżra żerrija, ċertu żerrija waqgħet fejn, fuq qalb il-ħurrieq. U il-ħurrieq x'għamel? ħanaqa, ma ħallix tikber, qatilha. U dak jiġri meta neqpaw marbutin mal-passat, il-passat ma jħallinix nikbru falla, ma jħallinix nikbru nistudjaw il-kelma tAlla illa li għax meta tistudja l-kelma tAlla inti id-dnub jiġu qudiem wiċċek. Allura jekk inti qed teqpa' tgħix il-ħajja passata, ma tieħux pjaċir li taqra l-kelma u d-dnub jitlaq quddiemek, allura x'tagħmel? Min flok jieqaf jagħmel id-dnub jieqaf jaqra l-kelma tAlla. Ma nistgħux neqpaw marbutin mal-passat, irridu ninqataw minn mad-dinja. Hemm min jaħseb illi isma' xi hekk ma pax ngħix kif kont jekk ma naqpax immur lemm jekk ma naqpax immur law, ser nitlef ħafna mill-pjaċiri tal-ħajja. Fil-fatt, Pawlu il-kelma li juża għal dawn in-nies li kienu qed jaħsbu hekk f'Korintu kienet iblaħ. U jgħidilhom iblaħ dak li inti tiżra ma jkollux ħajja jekk qabel ma jmutx. Illa għax qed jgħidilhom hekk għax f'Korintu kienu jemmnu fil-qawmien spiritwali, spiritwalment nerġgħu nqumu, imma ma kienux jemmnu fil-qawmien ta' ġisem ġdid, illi nerġgħu nqumu jkollna ġisem ġdid. Allura x'kienet il-mod li beħ kienu jaħsbu ejja ħangawdu issa, illa li x'meta mmutu nkunu mitna u ma nistgħux naqpaw ngawdu. U Pawlu qed jgħidilhom iblaħ. Fil-fatt il-qawmien mill-mewt, Pawlu jirreferi għalih ukoll anke meta kien quddiem is-sur ir-re Agrippa, ta' kien quddiem ir-re Agrippa fil-fatt naqraw anke fl-Atti 26 vers 8, Pawlu qed jgħid għaliex m'għandux jitwemmen fostkom li Alla jqajjem il-mejtin. U din hija t-tama tagħna. Din hija l-fidi li aħna għandna li qed nerġgħu nqumu mill-ġdid b'libsa ġdida. Imma biex nisiraw f'dik il-libsa ġdida irridu l-ewwel inneħħu din il-libsa. Jekk aħna rridu li jkollna ħajja ta' dejjem, irridu l-ewwel neqirdu dik il-ħajja. Jekk irridu li jkollna ħajja fi Kristu l-Messija, f'Jaxua l-Messija, irridu l-ewwel noqtlu il-jien illi hemm ġo fina. Li aħna li nemmlu li nerġgħu nqumu mill-mewt m'għandniex għalfejn infittxu pjaċir tad-dinja, ma jfissirx li ma toħroġx tagħmel picnics mal-familja, ma jfissirx li ma tistax tmur holidays, jifarta mhux qed ngħidu hekk. Dawk l-affarijiet li ibeduna minn Alla. Ma ninsewx illi mentalment aħna naħsbu li meta Alla titkellem, il-Bibja titkellem fuq l-idu li tkun qed titkellem biss fuq saklu tal-karta pesta. Dak kollu li jżommok milli jkollok rabta malla, dak kollu li qed iżommok il-bot milli jkollok relazzjoni malla huwa idolu, huwa Alla fazz ieħor. U dawn l-affarijiet Pawlu tgħidilna isma' irridu innaħħuhom. Il-mira tagħna hija li wara din il-ħajja ngħaddu għal ħajja oħra. U għalija rridu nistinkaw. Għal dak il-ħsieb irridu ngħixu. Il-pjaċiri tad-dinja jgħaddu l-pjaċiri tad-dinja ftit ħin u jgħaddi kollox. Imma hemm l-eternità li rridu ngħaddu għaliha u l-ħsieb tagħna hemmhekk irid ikun. Imma biex naslu sehem irridu l-ewwel noqtlu din iż-żerrija, din il-ġisem. Fil-fatt da ma jistax isir, ma nistgħux ngħaddu l-ħajja ta' dejjem jekk aħna mhux lesti li noqtlu lilna infusna kif jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu stess. Fil-fatt hija xi ħaġa interessanti ġveru, Pawlu qed isemmi wkoll meta tiżra ma tiżrax dak il-ġisem li qed ikun. Daqsxejn ta' żerrija tista' tkun tal-qamħ jew xi żerrija oħra. Għaliex
Il-għalix iż-żerrija tal-qamħ trid tmut biex issir qamħa. Inti meta tiżra hawnhekk qed jgħidilna Pawlu qed jgħidilna meta tiżra inti ma tiżrax il-qamħa, tiżra ż-żerrija, ma dik iż-żerrija trid tmut biex tagħmel il-qamħa. Xi ħaġa eżempju ieħor interessanti huwa ż-żerrija tal-mustarda li għaliha stess jirreferi anke Jexua. Żerrija żgħira ħafna, inti ma tiżrax is-siġra taż-żerrija tal-mustarda, tiżra iż-żerrija tal-mustarda. Dak li qed jgħid Pawlu. Dik il-mustarda, iż-żerrija tal-mustarda trid tmut biex toħroġ dik is-siġra immens kbira frott ta' dik iż-żerrija. Mela l-ewwel aħna qed jgħidilna Pawlu irridu noqtlu il-jien ta' ġofina biex ikun jista' jikber Jexua u l-frott tiegħu meta jikber Jexua ġofina allura jkollna l-frott tiegħu qed jikber ġofina, imma biex jikber dak il-frott biex ngħaddu għal ġisem ieħor għal ħajja ta' dejjem wara din il-ħajja irridu noqtlu dak li aħna illum. Hemm ħajja fiż-żerrija? Iva, fiż-żerrija hemm il-ħajja. U għalhekk meta aħna niżraw qed niżraw ħajja, mela meta qed nieqpaw ngħixu marbutin tad-dinja x'qed nagħmlu aħna qed niżraw żerrija tad-dinja. U dik iż-żerrija tad-dinja ma tistax tikber f'xi ħaġa li tonora lill-missier. Mela dik iż-żerrija rridu niżrawha noqtluha. Meta dik iż-żerrija tmut mbagħad jikber ġofina dak il-frott li huwa Jexua. Dan il-ġisem irid imut u nerġgħu nkunu ġisem ġdid meta nqumu issa għall-ħajja ta' dejjem. Nafu li wara l-mewt tagħna rridu ngħaddu għall-ġudizzju u huwa fil-jum tal-ġudizzju li l-kelma tal-Alla tgħid li nirċievu ġisem ġdid u dak huwa it-tama tagħna. Dik hija l-fidi tagħna li nerġgħu nqumu dakinhar reġa' qajjimna l-ġudizzju, ġudizzju illi se nsibu qudiemna lil Jexua jitkellem għalina jekk aħna ġala darba aħna noqtlu din iż-żerrija, noqtlu dan il-ġisem u naħdmu biex ikollna ġisem ġdid tal-ħajja ta' dejjem. Nerġa' ngħid ma nistgħux waqt li qed nagħmlu li aħna kredenti ta' Jexua l-Messija inwarbuh fil-ġenb noħolqu lu spazju hekk żgħir fil-ġenb ara inti hawnhekk oqgħod hawnhekk Jexua ta' meta jkolli bżonn ma kissa ngħidlek ma tistax taħdem hekk. Trid tneħħi, trid tinsa l-passat, trid tinsa l-ħajja li għaddejt minnha, trid tinsa dak li għamilt u tibda issa ħajja ġdida. Jekk bniedem mhux ser jitwieled mill-ġdid, il-kelma tgħidilna illi ma nistgħux ngħaddu għal din il-ħajja f'dan il-ġisem il-ġdid. Issa ħanamla ċara, naf li se jkun hawn min jimmolla u anki jirrispondini, titwieled mill-ġdid ma jfissirx li issa ma kont temmem xejn u tibda temmem falla u f'Jexua ta'. Inti tista' tkun kredent u għandek bżonn titwieled mill-ġdid, jiena naf ħafna kredenti li l-ġimgħa li għaddiet tgħix kemm ġew wara statwi tal-Kartapesta. Kredenti dawk jemnu ma tistax tgħid li ma jemmnux fil-Messija jissejħu Kristjani. Imma jridu jerġgħu jitwildu mill-ġdid. Għaliex waqt li qed jgħidu li huma Kristjani, imma mhumiex qed jimxu mal-liġi mat-Tora mal-istruzzjonijiet li Alla tagħna. Għadhom marbutin mal-affarijiet tad-dinja imma għadhom mhumiex lesti li jimxu jaħbu għal verament dak il-ġisem ġdid nadif li ser ikollna meta nerġgħu inqumu mill-mewt. Għaldaqstant li titwieled mill-ġdid ma jfissirx nerġa' ngħid li ssir Kristjan, titwieled mill-ġdid ifisser issa li tieqef tikser il-liġi t'Alla bħalma għalilna Jexua stess permezz ta' Ġwanni fi waħda mill-litri tiegħu jekk intom tħobbuni żommu l-kmandamenti tiegħi u dak huwa t-twelid mill-ġdid. Hemmhekk verament nitwildu mill-ġdid. Meta nifqu nagħmlu dak li rridu aħna u nibdew insegwu t-Tora, il-liġi, l-istruzzjonijiet li Alla tagħna fil-kelma tiegħu. Nagħlqu dan għall-programm tal-Bażera, Alla tagħna, Mister tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers niġu quddiemek mulejn u nitolbuk maħfra ta' meta
tfajnik fil-ġenb mulej meta ħsibna li nistgħu nagħmlu dak li rridu aħna meta abbużajna mulej mill-ħnina u mill-grazzja tiegħek. Mister Qaddis niġi quddiemek u nċedu ħajjitna f'idejk u nħalluha tmut Mister Qaddis sabiex fina tkun tista' tikber inti. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek fina Missier, kabbar fina l-Ispirtu tiegħek, il-frott tal-Ispirtu tiegħek. Inti biss mulej tista' tagħti ħafna aktar minn dak li aħna nistgħu nġibu. Mulej aħna nġibulek quddiemek it-toqol tagħna. Nġibulek quddiemek il-ħażin tagħna biex inti taħfirulna. Imma int Mister Qaddis twajjeb tant. Inti lest li tinsa da kollu taħfrilna da kollu. Il-ferħ tiegħi fik biss Mister Qaddis jister minni kuntent u għaldaqstant nitolbok mulejsa biex tenna ħalli noħorġu Mister Qaddis minn dak li huwa tad-dinja u verament nibdew nimxu fil-kelma tiegħek. Mister Qaddis nirringrazzjawk tal-ġisem ġdid li qed ikun tagħna illa li aħna nażlu li nimxu warajk Mister Qaddis. U għax aħna nażlu li nimxu warajk inti wegħdna li jkollna ġisem ġdid. U ta' dak nirringrazzjawk mulej. Nirresqulek din it-talba fisem ibnek Jaxua il-Messija s-Situ s-Solfutur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom għall-programmi oħra ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Missenika insellmilkom.